Flaqa politika fl-imġar il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li riforma fit-trasport pubbliku kellha tinkoraġġixxi n-nies jużaw aktar tal-linja, iżda minflok l-użu tal-karozzi privati kompla jiżdied. 3 xhur wara l-introduzzjoni tar-riforma, il-poplu diġà nefaq 6 miljun euro f'sussidi, aktar minn 800,000 euro fuq is-sistema tal-interchanges, 400,000 euro f'konsulenzi, 80,000 euro fuq ċerimonja ta' nofsija, apparti 65,000 ilment illi saru dwar is-servizz ħażin. Joseph Muscat kellem ukoll dwar il-kontijiet tad-dawl u ilma u qal il-Partit Laburista se jfittex soluzzjoni għal familji li qed isibu diffikultajiet. Aħna ma niddiħkux b'dik il-familja li tħoss il-weġa tal-kont tad-dawl u tal-ilma, ngħidu aħna nifhmuk. Aħna nifhmuk u għandna s-soluzzjoni. Soluzzjoni li hija sostenibbli, realistika u li tista' titwettaq. U dik hija t-tieni differenza bażika bejn iż-żewġ partiti. Ħadd ieħor jitkellem, iwiet u ma jwettaqx, aħna dak kollu li ħawwedu ħankunu qegħdin iwettquh 100%. Dwar id-dejn tal-pajjiż Joseph Muscat semma kif kuljum pajjiżna qed iħallas aktar minn 900,000 euro fi maxxijiet. Tkellem dwar l-ekonomija u qal il-Prim Ministru jgħid li pajjiżna ser tajjeb għaliex għadu m'għandunax li dan qed jiġri għaliex fl-Unjoni Ewropea issa daħlu pajjiżi ifqar minna li huma l-Bulgarija u r-Rumanija. Joseph Muscat qal li dal-Gvern ma jistax jiġi fdat fil-qasam tal-kunsilli lokali. Hawn ħafna kunsilli lokali li spiċċaw estensjoni tal-burokrazija tal-Gvern u aktar moħħhom biex iwaħħlu ċitazzjonijiet. Anke fil-qasam tas-saħħa bil-burokrazija li ma twassal imkien kellna 120 tipi differenti ta' pilloli li kienu out of stock fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Bekk il-pensjonanti u l-familji qed ikollhom jixtru l-pilloli huma. Dwar il-Gżira Awċija, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista fil-Gvern ser jara li jkun hemm xogħol fawdex għall-Awċin waqt li kkundanna l-mod kif il-Gvern ivvota kontra li l-Kamra tal-Kummerċ Awċija tkun rappreżentata fl-MCSD. Joseph Muscat jgħid li waqt li ħadd joħroġ għal il-poplu jaħdem sal-età ta' 67 sena, il-Partit Laburista jinkoraġġixxi l-mara toħroġ taħdem fl-istess ħin li tieħu ħsieb lill-familja. Dwar Smart City, Joseph Muscat iddikjara li jekk jingħata l-fiduċja, Gvern Laburista ser jara li l-proġett ta' Smart City jitwettaq u joħloq ix-xogħol li ġimwiet. Fl-imġar Joseph Muscat qal li ħadd mill-esponenti tal-Gvern Nazzjonalista għadu ma refa' responsabilità għal fatt li fi Smart City mhux qed jinħolqu l-impjiegi mwiegħda. Jibqa' l-fatt imma li dawk il-5,000 post tax-xogħol li għadhom ma twettqux huwa dan il-Prim Ministru li jrid iwieġeb għalihom. Il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Ostingat qal li Smart City m'għandix l-obbligu li toħloq l-impjiegi. Mistoqsi minn dan l-istazzjon, il-Prim Ministru ħarab milli jwieġeb b'mod speċifiku min se jkun qed jassumi responsabilità għal dan. Prim Ministru, min se jerfa' responsabilità għal fatt li Smart City mhix marbuta illi tiġġenera l-impjiegi mwiegħda? Smart City hija proġett ieħor importanti tal-Gvern Nazzjonalista. Smart City għaddej bil-proġett, il-kostruzzjoni għaddejja u jekk il-bambineri tkun ukoll mezz ta' ħolqien tax-xogħol għal ħaddiema ta' naħa t'isfel ta' Malta. L-impjiegi min se jerfa' responsabilità? Skont rapport tal-KPMG fi Smart City Malta kellhom ikunu impjegati 2800 ħaddiem sal-aħħar ta' din is-sena. Iżdissa dawn il-ħaddiema ma jidhru mkien fl-art li l-Gvern għadda lill-Smart City bilan li jsir il-proġett Smart City Malta. Kien il-Ministru Ostingat innifsu li kkonferma li Smart City mhix obbligata li tiġġenera l-impjiegi għaliex il-Gvern ma żammx mal-obbligi tiegħu li jneħħi l-impjant ta' drenaġġ ħadejn il-proġett. Issa m'hemm ebda obbligu ta' qas impjieg wieħed. Minkejja li Ostingat qal li Smart City Malta ma switna xejn, il-ġurnal kulħadd irrapporta li l-Gvern ħareġ 15 miljun euro bħala valur tal-fabbriki li twaqqgħu, dħul mill-kera li jintilef u spejjeż ta' riallokazzjoni biex tal-art għal proġett ta' Smart City Malta. Mistoqsija parlamentari mill-kellim ewlieni Laburista Evarist Bartolo jitfgħu dawl fuq l-att ta' studenti fl-iskejjer post-sekondarji li mhux qed itemmu b'suċċess il-kors li jkunu daħlu għalih. Is-sena li għaddiet daħlu 1519 student ġdid fil-Junior College, 377 minnhom ma komplewx għat-tieni sena u tax waqfu waqt li oħrajn m'għaddewx mill-eżamijiet fl-aħħar tas-sena. 2% tal-istudenti li bdew it-tieni sena irreżenjaw. Din is-sena fil-Junior College daħlu b'kollox 1415 student ġdid,
104 anqas studenti mis-sena li għaddiet. Waqt li l-att ta' studenti ġodda naqas fil-Junior College, l-att ta' studenti ġodda li daħlu fl-iskejjel Giovanni Kurmi fin-Naxxar żdied mis-sena ta' qabel. Il-linja nazzjonali tal-ajru Awstraljana Qantas kienet ordnata tissospendi l-istrajk b'mod permanenti u terġa' tibda t-titjiriet. Sitwazzjoni li kienet waslet biex ma' 70,000 passiġġier jintlaqtu b'mod negattiv wara li tħassru mijiet ta' titjiriet fit-22 pajjiż. Il-bieraħ il-linja nazzjonali tal-ajru Qantas qalet li hemm possibilità li t-titjiriet jerġgħu jiġu lura normal minn dalgħodu. Is-sibt filgħaxija kien organizzat b'suċċess l-avveniment One Tribute, serata meqjusa bħala ċelebrazzjoni u apprezzament lejn it-talent artistiku, mużikali u ġurnalistiku lokali. Spikka rikonoxximent li ngħata lil mistieden speċjali tas-serata it-tenur Malti Joseph Kallejja, bil-preżentazzjoni ssirlu mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u mill-Chairman ta' One Productions Jason Mikallef. Jason Mikallef ippreżenta wkoll rikonoxximent lil Reazzo Pardi, il-persuna li kienet hemm sa mit-twaqqif tal-istazzjon u matul l-20 sena esistenza ta' One Radio. Mill-kamp mużikali ingħataw ġieħ Freddy Portelli, Tony Camilleri, Franz Baldacchino l-Budaj, Ira Losco, Glenn Vella, Tenisha, Paul Giordamajna, Il Bajzo, Mary Rose Mallija, Wintermoods, Renato, Mary Spiteri, Maestro Archibald Mizzi, Maestro Paula Bela, Maestro Dominic Gallia, Ray Mahoney u Vince Laus. Kantajt, irċivejt l-award u laqawni biħġarhom vera nirringrazzjahom mhux minn qalbi ta' mill-qiegħneb, vera nirringrazzja l-kulħadd. Jiena programmi tiegħi qatt ma kelli, però dejjem ġejt mistiedna l-intervisti u dak kollu li dejjem stajt nagħti, kont intih ħadni ntih u nibqa' ntih mhux sallum sakemm immut. Matul is-serata preżentata minn Mariella Xerri, irċevew ukoll rikonoxximent għal ħidmithom Lino Grek, il-ġurnalist Felicia Ġus, il-ġurnalist sportiv Mario Saliba, kif ukoll il-President ta' One Club Alfred Ketkuti. Kienet ukoll premjata l-kanzunetta Marigold bħala l-aktar kompożizzjoni lokali popolari interpretata bil-lingwa Ingliża. Id-diska li hemm tibda personali hija xi ħaġa tiegħek u meta n-nies jagħmluha tagħhom u ssir xi ħaġa ħafna ikbar milli kienet huwa sodisfazzjoni li ma tistax tispjegah, ovvjament. Il-ħidma soċjali mwettqa mill-Fond Problemi tal-Qalb kienet ukoll rikonoxxuta. Joanna Ġus tirċievi mingħand il-mara tal-kap tal-Oppożizzjoni Michel Muscat it-trofew fil-forma ta' mikrofonu maħdum lokalment fil-ħġieġ. Alfred Zamid kien ivvotat bħala l-aktar preżentatur popolari mis-semmija ta' One li wħud minnhom kienu preżenti għal din is-serata. Ifisser kollox għalija, nisbaħ minn filgħodu, sitt ma l-inqum, niftaħ ir-radio, il-programmi kollha vera eċċezzjonali. Jakkumpanjaw id-diversi artisti lokali li ħadu sehem fl-ispettaklu mtella din l-okkażjoni kien hemm orkestra taħt id-direzzjoni ta' Maestro Sigmund Mifsud.